L-Awtorità Awċija għat-Turiżmu l-GTA kif ukoll il-Kamra tal-Kummerċ Awċija laqgħu b'mod pożittiv l-aħbar illi l-Gvern qed jiddiskuti mal-Kummissjoni Ewropea biex jgħin l-operaturi tal-Fast Ferry iżidu u jsaħħu s-servizz. Il-Kamra għall-Kummerċ Awċija u l-Awtorità għat-Turiżmu Awċija il-koll qalu kemm huwa sinifikanti dan is-servizz, mod speċjali għall-Awċin kemm fuq livell soċjali kif ukoll ekonomiku. Fil-fatt, is-servizz tal-Fast Ferry jgħin lill-Awċin jaħdmu jivvjaġġaw mod aktar faċli bejn iż-żewġ gżejjer li jsir b'neċessità u mhux b'kapriċċ. Tennew li qed jittamaw li diskussjonijiet bejn il-Gvern u l-Kummissjoni Ewropea jiġu konklużi b'mod pożittiv mill-aktar fis possibbli. Bħala parti mill-ftehim ser tiddaħħal miżura oħra tal-manifest elettorali li permezz tagħha dawk il-pazjenti li jkunu qed jirċievu trattament mediku fl-Isptar Mater Dei u fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex jużaw is-servizz bla ħlas. Intant fi stqarrija separata sibt wara nofsinhar il-Gvern qal li huwa importanti li jkun hemm konnettività, effiċjenza fis-servizz u aċċessibilità bejn Malta u Għawdex. B'reazzjoni għal konferenza tal-Partit Nazzjonalista u dak li qalu l-kelliema tal-Oppożizzjoni mhux minnu li qed jitfassal proċess. Brabta mal-Go Zow Channel il-Gvern kompla jgħid kif bil-fatti huwa kommess li jkompli jinvesti fil-kumpanija li fl-aħħar snin tejbet is-servizz. Dan il-Gvern kienu ser jibqa' jpoġġi l-konnettività bejn il-gżejjer fuq l-aġenda nazzjonali hekk kif saret talba quddiem il-Kummissjoni Ewropea biex tingħata għajnuna lill-operaturi tal-Fast Ferry biex is-servizz mhux biss jissaħħaħ imma jaqdi aktar funzjonijiet. Kif ukoll saret applikazzjoni quddiem l-Awtorità għall-ippjanar biex f'Għawdex issir Rural Airfield. Tem jgħid il-Gvern fis-sqarrija tiegħu.